Dikjarazzjoni ċara minn Adrian Delia. Il-Gvern Laburista kien jaf li f'Malta hawn għaqda ta' kriminali li ħatfu lill-Partit Laburista biex ħata fil-poter u baqa' jagħmel il-kriminalità bil-protezzjoni tal-istess gvern. Gvern Laburista kollu kemm hu, inkluż dawn iż-żewġ kandidati li għandna llum milli nhar il-Sibt u l-Ħadd ħajsiru l-Prim Ministru ta' pajjiżna, kienu jafu illi f'Malta hawn għaqda aw setta aw grupp ta' kriminali li ħataf il-Partit Laburista biex ħataf il-gvern u baqa' jagħmel il-kriminalità bil-protezzjoni tal-gvern. Da kienu jafuh għal xhur sħaħ u flimkien baqgħu mhux biss astjemi, jiġifieri jonqsu milli jagħmlu, imma proattivament jaħbu u jostru. Meta kien il-mistieden tal-Luis Tedesco waqt il-programm fid-dettall, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li kien fid-dover tiegħu li jiġġieled sal-aħħar biex ir-rapport tal-inkjesta Igrant ikun ippubblikat. Għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna, il-Qorti Kostituzzjonali tal-Appell iddikjarat li l-Avukat Ġenerali kiser il-Kostituzzjoni, l-istess Kostituzzjoni li suppost qiegħed hemm biex jipproteġiha. Kiser il-Konvenzjoni Ewropea fir-rigward tad-drittijiet fundamentali tal-bniedem. Kiser id-drittijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni, id-drittijiet fundamentali tal-bniedem tal-kap tal-Oppożizzjoni. Fuq hekk biss persuna normali għandha tidħol ġo qoxrita u taħrab minn kwalunkwe pożizzjoni pubblika u terfa' responsabilità u tirreżenja. Waqt li nsabu fl-aħħar jien fit-tellija għal min se jieħu post Joseph Muscat, Adrian Delia qal li ż-żewġ kandidati prattikament ma qalulna xejn ġdid. Ma tawna l-ebda serħan tal-moħħ li l-affarijiet f'pajjiżna se jinbidlu. L-unika ħaġa li għamlu kienet li kkupjaw il-proposti li jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Daw pratikament ma preparaw xejn, ma ħasbu xejn. Raw li aħna konna proattivi mhux negattivi u għamilnilhom 15-il punt u issa jitkejlu ma dawk il-15-il punt minnhom ħajħaxix. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fir-rigward ta' Kalċini, il-Pulizija għandha l-obbligu li tagħmel xogħla. Dan wara li aktar kmieni din il-ġimgħa Adrian Delia ressaq denunzja lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex immedjatament jinvestigaw lil Kalċini ta' NXBT. Fir-rapport tal-inkjesta Igrant ħareġ biċ-ċar li prima faċja jista' jkun hemm ġurament fals min-naħa ta' Kalċini. Adrian Delia temm l-intervista billi qal li l-Partit Nazzjonalista huwa gvern alternattiv għal Maltin u l-Awċin kollha. Aħna rridu nkunu partit illi l-aspirazzjonijiet tan-nies kollha mingħajr ma nsaqsu x'partit ħobbu isostnu u qegħdin attivi fih jew lil min ivvotaw l-aħħar, aħna ntuhom alternattiva kredibbli u nurhom u nispjegawlhom kif intejbulhom ħajjithom. Marija Franca Lanza għal Net News.